In-nanna tal-bambin. Kien hemm tifel żgħir li mar il-Knisja mal-mama tiegħu. Fl-ewwel bank tal-Knisja kien hemm waħda mara. Kellha xara gris b'maktur iswed ma' rasha u kienet il-ħin kollu bil-qiegħda. Dawk li jkunu ħafna l-Knisja jitolbu għalina, jgħidu talb sabiħ, jisimgħu l-quddies u jgħidu r-rużarju. Imorru l-Knisja għax meta kienu tfal bħalkom, il-mama u l-papa kienu joħduhom magħhom il-Knisja. Għadhom jiftakru t-talb li kienu jgħidu meta kienu żgħar. Meta n-nies iqumu bil-wieqfa jew joqogħdu għar kubtejhom, il-mara kienet tibqa' bil-qiegħda għalxejn daqqet il-quddiesa għax ma tatx każ. Baqgħet bil-qiegħda u rasha baxxa. Ħammur ħdejha qalet tifel lill-mama. Il-mama ħallietu ma qaltlu basta toqgħod kwiet. It-tifel ħareġ mill-bank, għadda min-nofs u qagħad bil-qiegħda ħdejn il-mara. Kellha ktieb żgħir. It-tifel ħares mill-ġenb ta' għajnejh biex ma tindunax li qed jara x'qed tagħmel. Ħaseb li ma kinitx taf taqra għax bdiet taqbad il-paġna bil-mod u tara l-istampi li kien hemm fil-ktieb. Tarahom minn quddiem u minn wara. Kienu stampi ta' Ġesù minn meta kien baby, imbagħad tifel, imbagħad meta kiber. Kienet tbushom waħda waħda u terġa' ddaħħalhom fil-ktieb. Meta t-tifel mar ħdejn il-mama qalilha dik il-mara żgur li in-nanna tal-bambin għax għandha ħafna ritratti tiegħu u tħobbu ħafna għax ir-ritratti tbushom kollha. Il-ħin kollu hekk bdiet tagħmel. U dak il-ħin il-mama dawret idejha mat-tifel u għamlu talba hekk. Ġesù, għamilna nħobbuk ħafna bħalma tħobbok in-nanna tiegħek. It-talima tal-istorja. Aħna wkoll nistgħu nħobbu lil Ġesù bħal din in-nanna. Hi tant ferħana meta tkun il-Knisja ma' Ġesù. In-nanna għażlet lill-aqwa ħabib li qatt ma jħalliha. Jismagħha l-ħin kollu, l-aktar meta tibda tkellmu u tara s-santi tiegħu. Illum qabel torqod, ftakar f'dik in-nanna u għid talba sabiħa lil Ġesù. Oqgħod żgur li mbagħad torqod ferħan.